Ġesu hu l-iben il-kbir tal-missier. U mibgħut mill-missier biex jurina l-imħabba bla qiegħda ta' Alla għal uliet inkurlati kollha tiegħu. U biex joffrilhom lilu innifsu bħala it-triq lejn id-dar. Ġesu hu il-mod kif Alla jagħmel l-impossibbli possibbli. Kif iħalli id-dawl jeleb id-dlam. Il-korla u id-gemgim jidru kemm jidru kbar jistgħu jgħajbu f'wiċċ dak li fih jiddi id-dawl sħiħ ta' iben. Jiena u inħares mill-ġdid lejn l-iben il-kbir fil-pittura ta' Rembrandt, nintebaħ li id-dawl ċas fuq wiċċu jista' jsir profond u sħun. Jibdlu għal kollox u jagħmlu dak li tassew hu. L-iben il-maħbub li bih Alla jitaxxaq.